Tribali hija ċertament waħda mill-aqwa bands f'pajjiżna li bl-istil uniku tagħha ġibdet l-ammirazzjoni ta' bosta. L-album The Traveller huwa l-album il-ġdid ta' dan il-grupp. Evoluzzjoni mużikali ta' 8 snin li waslet għal-armonija ħafna aktar rikka mill-ewwel żewġ albums tal-istess band. L-isem Tribali illum ma baqax wieħed ristret biss għal pajjiżna, iżda qiegħed ukoll jikseb popolarità barra minn xtutna, fosthom fl-Awstralja, fejn dan il-grupp Malti ta' kunċerti waqt il-Blues Festival, attività importanti ħafna fil-kalendarju mużikali Awstraljan. Tkellimna mal-moħħ wara l-mużika ta' Tribali Jean Paul, kif ukoll mal-aktar membru riċenti Eliza. Il-messaġġ tagħna huwa l-istess messaġġ li għaddejna fl-ewwel ġiex albums li huwa messaġġ ta' paċi u messaġġ ta' libertà tal-espressjoni. Barra minn hekk ukoll f'dan l-album introduċejna strumenti oħrajn apparti li żammejna s-sitar u d-diġiridu li huma rinomati ħafna mal-mużika tagħna. Introduċejna strumenti interessanti oħrajn. Vera nħossni grateful għalija li ituni ċans ver nisprimi ruħi, xi nħobb nesperimenta ħafna bil-fuċi u Tribali hija l-aħjar playing field li jista' jkollok. Bl-esperjenza tal-Awstralja, huma issa Tribali membri kollha saru vera ħbieb kbar tiegħi. We're always there for each other. Sa dan it-tant il-band Tribali bħalissa għaddejja bil-preparamenti tagħha biex fid-29 ta' Ġunju ittella kunċert ta' satejn fil-Park Nazzjonali ta' Taqali.